Attivisti laburisti jinsabu għaddejjin fuq kampanja mhux uffiċjali għal diversi kandidati biex jieħdu post Joseph Muscat. Dan għalkemm nies viċin il-Prim Ministru qed jgħidu li m'għandu ebda ħsieb li jirtira mill-kariga. Sorsi li tkellmu ma' Net News għalunna li l-ġimgħa filgħaxija il-ħbieb ta' Robert Abela organizzaw attività biex bekk ikun jista' jibda jwitti triq għal din it-tellieqa biċ-ċans li jieħu post Joseph Muscat. Anke l-Ministru Owen Bonnici għaddej b'ħidma qawwija viċin id-delegati u l-attivisti tal-partit, tant li fl-aħħar ġimgħat organizza attività kbira għal partitarja laburisti biex juri s-saħħa tiegħu. Survey li kien sar internament mill-ġurnal Times of Malta aktar kmieni dan ix-xahar wara li fuq quddiem ta' din it-tellieqa hemm il-Viċi Prim Ministru Chris Fearn, bl-MP Miriam Dalli ferm viċin tiegħu. Isegwhom hemm imbagħad Konrad Mizzi, Ian Borg u Robert Abela. Joseph Muscat kien qal li beħsibu jċedi s-siġġu qabel elezzjoni ġenerali li jmiss, però sorsi qed jgħidu li jista' jkun li wara l-budget tibda t-tellieqa biex jintgħażel is-suċċessur tiegħu. Uħud qed isostnu wkoll li Muscat jibqa' jservi bħala Prim Ministru għal 6 xhur wara li jinħatar il-lider il-ġdid tal-Partit Laburista. Skont l-istatut tal-Partit Laburista, l-iktar żewġ kandidati li jġibu voti minn fost id-delegati jgħaddu għall-elezzjoni finali li fiha jivvotaw it-tesserati kollha tal-partit. Fid-dawl ta' dan kollu, il-Prim Ministru nnifsu se jkun ta' influenza kbira għal dawk li se jivvotaw.